Partitari qrib Adrian Delija huma arrabjati minħabba li l-ex-kap li tqaċċat minn postu mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista biex minflok jitpoġġa Bernard Grech ma tħallix jindirizza l-protesta li l-partit organizza fl-ewwel ta' Mejju quddiem l-Isptar San Luqa. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li din ir-rabja kibret l-aktar għax kienet il-pressjoni tal-fazzjoni tad-deputat Beppe Feneka-Dami li waslet biex it-tmexxija tal-partit tiddeċiedi li Delija ma jitkellimx. Il-kulħadd osservat li hu sigrit magħruf li Grech xejn mu komdu li Delija qed jidher daqsu, speċjalment wara li sħariġ tal-opinjoni pubblika wera li hu popolari daqsu jew f'xi każijiet saħansitra aktar minnu. Fl-istess ħin Grech ma kellu l-ebda għażla u fl-aħħar ġimgħat kellu jċedi għall pressjoni ta' Delija li mhux lest li jitlaq minn idejh il-mertu fil-kawża ġudizzjarja dwar il-konċessjonijiet tal-isptarijiet lil Stewart Healthcare. Din id-darba iżda il-pressjoni ġiet minn għand dawk li Bernard Grech u midjun magħhom u għaldaqstant kellu jikkuntenthom ukoll. Fil-fatt kienu dawk li l-Grech poġġew fil-kariga li għamluha ċara li Delija m'għandux jidher aktar minnhom u għad-detriment tagħhom. Fuq quddiem tagħmel dan l-argument kien hemm il-fazzjoni ta' Beppe Feneka-Dami li bħal Delija jikkontesta fuq it-tmien distrett. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li wara d-deċiżjoni li Delija ma jitkellimx der ċar ħafna wkoll li l-ex-kap m'għamel ebda sforz kbir biex jiġbed in-nies lejn l-attività li finalment marret ħażin ħafna. Biex jippruvaw ipaċu l-affari ma' Delija l-organizzaturi waħlulu banner biex jgħidulu grazzi tal-ħidma li jagħmel fuq l-isptarijiet. Iżda dan ukoll spiċċa ma kuntenta lil ħadd lil ta' Delija li xtaqu li ż-żimel tagħhom fuq il-palk u wisq inqas lil dawk ta' kontrih.